Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum il-11 ta' Novembru festa għażiża ħafna ta' San Martin Isqof ta' Twur. U x'hekk San Martin twieled fil-Pannonja, illum hija l-Ungerija, minn ġenituri pagani għal ħabta tas-sena 316. Kien soldat fl-eżerċitu Ruman, tammet ta' 18-il sena u wara li telaq mis-servizz waqqaf monasteru
fi Franza fejn għadda ħajja monastika taħt it-tmexxija ta' San Ilarju Isqof ta' Poitiers. Ġie ordnat saċerdot u sar Isqof ta' Tours. Kien eżempju ta' raj tajjeb billi bena monasteri, għallem il-kleru, xandar l-Evanġelju u kellu mħabba speċjali għal-fuqra. Miet fis-sena 397. Kif tafu għandna it-tradizzjoni hawnhekk ngħidula tas-sajf ta' San Martin. Ma nafx tafux l-istorja li marbuta magħha li Martin meta kien għadu soldat darba jara raġel fqir imċerċer interter bil-bart ma kellux xilbes u Martin neħħa l-mantar minn fuq u qasmu fit-tnejn u taħ nofsu. Però mbagħad spiċċaw iħossu l-bart it-tnejn li huma u xekk u ħarġet ix-xemx u bdiet tixrot ix-xemx u ma ħassewx iktar bart. Dak il-lejl stess Martin joħlom li ra lil Ġesu liebes dak in-nofs mantar li kien ta' lil-fqir. Martin fehma u xekk il-messaġġ li dak li nagħmlu mal-fqir nkunu nagħmluh ma' Ġesu stess u Martin sar għaddejs kbir ħafna ta' eżempju kbir għal ħafna. Jew għalhekk nitalmu minn dan il-qaddejsek forsi llum il-San Martin flok nitolbu ħas-sajf ta' San Martin għandna bżonn nitolbuh bil-qalb għax-xita li tant għandna bżonna nitolbuh jidħol għalina quddiem Alla biex il-mulej jibatilna x-xita li jartna tant teħtieġa. Ntħejjew għal din quddiesa billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lill-mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Pawla u Anġlu Mejla. Nitolbu. U Alla, l-Isqof San Martin f'ħajtu u f'mewtu faħħar il-kobor tiegħek, ġeddet fi qlubna l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek biex l-ħajja u lanqas il-mewt ma jaslu biex jifirduna minn imħabtek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Ġwan Apostlu. Sinjura, ħassejt ferħ kbir li sibt il-xi wħud minn uliedek miexja fil-verità kif kmandana nagħmlu l-missier. U issa, Sinjura, nitolbok li nħobbu l-xulxin. Dan li qiegħed niktiblek mhuwiex xi kmandament ġdid għax ilu għandna sa mill-bidu. L-imħabba hija din li nimxu skont il-kmandamenti tiegħu. U dan il-kmandament kif smajtu sa mill-bidu huwa li timxu fl-imħabba. Għax ħarġu fid-dinja ħafna qarrieqa nies li ma jridux jistqarru li Ġesu Kristu ġie fil-ġisem. Dawn huma l-qarrieqa u l-Antikrist. Ħarsu rwieħkom li ma tmorrux titilfu dak li għalih ħdimtu, imma li tieħdu l-ħlas sħiħ. Jekk xi ħadd jaqbes il-barra u ma jibqax fit-tagħlim ta' Kristu dan m'għandux lil Alla fih, imma min jibqa' fit-tagħlim għandu l-missier u l-liben fih. Il-kelma tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triqathom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-proċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej.
b'qalbi kollha jiena nfittxek, tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek, jiena żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nindab qatt kontrik. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek, iftaħ li għajnejja biex nara l-eġubijiet tal-liġi tiegħek. Ħenjin dawk. Alleluja, alleluja, alleluja. Għawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidi tagħkom hi il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bin il-bniedem. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu. Sa dakinhar li Noè daħal fl-arka, imbagħad ġie d-diluvju u qaridhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot, kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibiegħu, iħawlu, jibnu. Imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla bagħat ċita ta' nar u kubrit mis-sema u qaridhom il-koll. Hekk ikun il-jum li fih jidher bin il-bniedem. F'dak il-jum min ikun fuq il-bejt u kollu ħwejġu ġewwa fid-dar, iqis li ma jinżilx jieħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jerġax lura. Ftakru fil-mara ta' Lot. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa, iżda min jitlifa isalva. Ngħidilkom li f'dak il-lejl tnejn ikunu f'sodda waħda, wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jidħnu fl-imkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu fejn mulej? Huwa ġibhom fejn ikun hemm il-ġisem mejjed hemm l-isqra jinġabru. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna nqogħdu bil-qiegħda kieġobkom. Meta niġu għal quddies is-sħuti u nkunu sa nisimgħu il-kelma tal-Alla, kemm importanti li l-mulej hekk ngħidulu forma ta' talbu x'hekk f'qalbna, mulej xi trid tgħidli llum. Mulej xi trid tgħidli inti llum. Kemm hemm mistoqsija importanti ħafna ta' sħuti. Immaġina jien tiltaqa' ma' xi ħadd li daqsu ħadd ma jafek għax ma jistax jiżbalja. Jafek kollok jafni kollni kemm jien iktar milli jien stess naf li l-nifsi. Allura min daqsu jaf jien x'neħtieġ? Ħadd. U daqsu ħadd ma jħobbni, ħadd ma jixtieq li ġejt iżjed minnu. Immaġina dak li jgħidli kemm isir importanti għalija u dik il-kelma tal-mulej sħuti. Il-kelma ta' dak li daqsu ħadd ma jafni u daqsu ħadd ma jħobbni. Mhux dejjem faċli iżda li nifhmu għall-kelma tal-Alla. Pereżempju llum l-Evanġelju fih ċerta diffikultajiet biex nifhmuh u x'hekk. Ġesu qed jitkellem tliet affarijiet li jorbothom flimkien. L-ewwel ħaġa ġrat fil-passat. Fis-sena 70 meta r-Rumani u x'hekk imxebbejn mill-poplu ludi li kien jirribella kontra tagħhom il-ħin kollu, jibgħatu armata kbira 70 wara Ġesu u x'hekk u jeqirdu l-poplu ta' Iżrael. Joqtlu ħafna minnhom, isalbu ħafna minnhom u l-bqija jaħduhom skjavi tant l-istat ta' Iżrael kien spiċċa u x'hekk. Sa mbagħad meta reġa' twaqqaf wara t-tieni gwerra dinjija. Infatti jinnotaw xejdilna f'dak il-jum min ikun fuq il-bejt qed jgħidilhom Ġesu qed jagħtihom pari.
u kollu ħwejġu ġewwa fid-dar jqis li ma jinżilx jieħodhom, hekk ukoll min ikun fir-raba jqis li ma jarġax lura. Ftakru fil-mara tal-Lott jiġifieri qed jgħidilhom biex jaħarbu u hekk. Però mbagħad jitkellem minn żewġ ġrajiet għalina fil-futur. Waħda minnhom tista' tkun fil-qrib, it-tnejn jistgħu jkunu fil-qrib għax ma nafux. Waħda minnhom hija l-mewt tagħna personali li tittasal kultant bħal ħallil bil-lejl u xek. Ngħidilkom li f'dak il-lejl qed jgħidilna l-mulej, tnejn ikunu f'sodda waħda, wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jidħlu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Mhux hekk jiġri kultant eżis ħuti, mhux hekk tiġri x'in jiġi tasal is-sija tagħna. Mhux hekk inħallu kollox u l-kulħadd warajna, mhux hekk. Però mbagħad il-mulej jikellemna wkoll mhux hekk fl-ewwel żewġ partijiet isemmi żewġ rajiet fit-Testament il-Qadim. Noe jidħol fl-arka, in-nies kienu ma semgħux minnu ma tawx kasu u jiġi d-dilluvi u jeqridhom il-koll. Lot fil-belt ta' Sodoma u xekk jgħixu ħajja kontra r-rida tal-Alla. Lot joħroġ minn Sodoma u tinqered Sodoma. Qed jgħidilna fl-aħħar tad-dinja meta l-mulejat irid jerġa' jiġi biex jiġġudikana l-koll eżis ħuti. U allura f'kelma waħda x'irid jgħidilna l-mulej illum? Qed jgħidilna kunu mħejjija. Il-liturġija tal-kelma qed tħejjina l-festa ta' Kristu Re li daqta sal mhux il-ħadd li ġej ta' wara kalla jrejt. U allura f'dan l-aħħar żmien tas-sena liturġika, għax is-sena liturġika li fija timxi l-liturġija tal-Knisja u xek tispiċċa bil-ħadd ta' Kristu Re, imbagħad il-ħadd ta' wara nibdew l-ewwel ħadd tal-Avvent li huwa l-ewwel ħadd tas-sena liturġika l-ġdida u xek. Fis-sena liturġika l-Knisja fl-aħħar tagħha tfakkarna f'dan il-mument l-iktar importanti għalina l-koll. Però hemm sentenza li l-iktar waħda importanti minnhom il-koll ta' għax il-mulej jgħidilna kif irridu nitħejjew. Araw, min ifittex isalva ħajtu jitlifa, iżda min jitlifa jsalva. Dik is-sentenza li għandna bżonn nżommu f'moħħna u f'qalbna llum eżis ħuti ta'. X'jiġifieri min ifittex isalva ħajtu? Jiġifieri jekk tkun egoist, taħseb biss fl-interessi tiegħek u xekk. Taħseb biss xaqbel lilek, ma jimpurtakx minn ħadd ieħor, tispiċċa titlef il-ħajja. Tispiċċa titlef is-sens tal-ħajja, tispiċċa ma tafx għalfejn qed tgħix. Eżis ħuti min hu egoist, avolja forsi jġemma ħafna, avolja forsi bwietu mimlija, ma qalbu tkun vojta tax ma jafx iħobb eżis ħuti. Iżda min jitlifa isalva, min jagħtija ħajtu. Min jaħseb ħadd ieħor, min kapaċi jħares f'għajnejn il-persuna l-oħra u jħoss magħha il-ferħ jew in-niket tagħha. Min jagħmel ħiltu biex jgħin, min moħħu jewden kif sa jgħin. Eżis ħuti x-xitan jittentana ta' waqqal ħafna minna fit-tentazzjoni li nibdew newdnu għaliex m'għandniex ngħinu, le n-nisrani bil-maqlub. In-nisrani għandu jewden kif għandu jgħin dejjem iżjed. Dik il-ħajja vera tan-nisrani allura dan ħajtu jisalva. Għax mhux biss jgħix ħajja bis-sens hawnhekk ikun ferħan, araw minnu ġeneruż. Huwa l-iktar bniedem ferħan fid-dinja. Minnu ġeneruż, imma fl-aħħar mill-aħħar għad jisma' l-mulej jgħidlu kont bil-ġuħu tmajtni, kont bil-għaġġu sqejtni, kont barrani u lqajtni, kont marit u l-ħabs u ġejt iżżurni eżis ħuti. U allura llum għandna bżonn aħna nagħmlu eżami tal-kuxjenza jien kif qed ngħix. Għax dik is-sija tittasal ta' dik is-sija fejn tnejn ikunu flimkien xi ħadd jittieħu u xi ħadd jitħalla tittasal u s-sija tal-ġudizzju tal-aħħar tittasal ukoll. F'liema naħħa ħankun jien tal-lemin jew tax-xelluk ta' dak li għad jiġi biex jiġġudikani. Ma ninsewx eżis ħuti fl-eżistenza kollha tagħna li għandha bidu iżda m'għandix tmiem, għax aħna nibdew hekk fit-tnissejl fil-ġuf ta' omna, però mbagħad l-eżistenza tagħna m'għandix tmiem għax il-mewt mhijiex it-tmiem hija l-passaġġ minn din id-dinja l-oħra. Fl-eżistenza kollha tagħna l-iktar mument importanti tafu li hu x'in nidhru quddiem Alla. Kif sa nkun jien x'in nidher quddiem Alla?
Walek mulej illum nitolbuk bil-qalb għatini l-għajnuna tiegħek biex nkun imħejji, biex nidher quddiemek nkun kapaċi ngħidlek mulej jiena midneb aħfirli. Ippruvajt nagħmel mill-aħjar, nibqa' bniedem dajjef, nittama fil-ħniena tiegħek mulej. Kieġobkom bil-bieqfa. Fil-waqt li rroddu ħar lill-Alla l-kull ma jagħmel magħna, nitolbuh dak li għandna bżonn ċerti li ma jħallina nieqsa minn xejn. Sabiex ifittex jasal dak il-jum meta l-insara jkunu l-koll ħaġa waħda fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba nitolbu ismana sabiex il-ġmiel tal-ħolqien, l-għarf tan-natura u t-tieba ta' min jemmen jgħinu lid-dinja issejb lill-Alla nitolbu sabiex il-komunità li tinġabar f'din il-knisja u fil-knejjes kollha tkun dawl għal minnu fid-dlam u familja għal min m'għandux nitolbu sabiex aħna l-koll inkunu dejjem attenti għas-sinjali ta' żminijiet u lesti li nagħmlu kull ma jnebbaħna l-Ispiritu nitolbu. Hekk illum il-festa tal-Għażiż Qaddis San Martin, Qaddis Umli, Qaddis Mistħi jgħidu li kien, imma Qaddis minn l-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn. Nitolbu għar-rajja tagħna għall-isfijiet kollha tad-dinja, għall-Papa għall-isfijiet għas-saċerdoti biex fuq l-eżempju tal-qaddisek ikollhom qalbhom mimlija mħabba vera lejn l-oħrajn. Hekk l-ikbar xewqa ta' ħajjitna tkun li nwasslu lil Ġesu lill-oħrajn. Nitolbu l-mulej jibgħatilna x-xita li tant neħtieġu, nitolbu biex dak is-summit li qed isir l-Eġittu hekk favur il-klima, favur in-natura joħroġ ħafna u ħafna ġid minnu. U nitolbu għal dak li qegħdin isegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali mod speċjali. Nitolbu għal ħutna l-anzjani il-morda fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom jew djar tal-anzjani, għal persuni b'diżabilità, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom mod speċjali f'da s-santwarju li jkunu ħafna u nitolbu eżisħuti għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna għad li forsi m'għandhomx il-kuraġġ jitolbuna nitolbu għalihom. Fiskiet noffru lil mulej it-talba personali tagħna. Missier Qaddis, aħna rridu nimxu fit-triq tal-kmandamenti tiegħek kif għamel San Martin ta' Tours. Saħħaħ id-djufija tagħna bil-grazzja tal-Ispiritu Santu sal-jum tal-miġja ta' ibnek li jum bierek u msebbaħ għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' il-mowin bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek, naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħlili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddes mulej Alla dawn l-offerti li bil-ferħ ta' qalbna qegħdin nagħmlulek illum f'ġieħ San Martin u għatina li permezz tagħhom nibqgħu dejjem miexja fit-triq it-tajba sew filena u sew fit-tiġrib bi Kristu sirna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna
sewwa u xxieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Martin, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għarf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla eda Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwient mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fqutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erwieħ ta' ħutna Pawla u Anġelu Mejlaq. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza Om Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Martin Isqof ta' Tur u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex f'tiġrejk, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jintrik fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mal-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt tinferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħid nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqet il-ġisem ta' Kristu.
Nejdulu grazzi bil-qalb lill-mulejjeż isħut inqumu bil-wieqfa illum il-ġimgħa nselmu lil Ġesu msallab billi ngħidu nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagrament tal-Għaqda għamel ir-rida tagħna tkun dejjem marbuta ma' tiegħek biex kif sammartejn ingħata lilek bruħu u ġismu hekk ukoll ikollna il-ġieħ li nkunu tassew għaddejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.